Fid-disa ġurnata tal-kampjonat premier konfront li paċa bis li timijiet ta' fuq fil-klassifika. Punt kul wieħet għal-sajrin su valletta meta ta' f-partita karatterizzata min, sbali, fi min, okoyje, min xutsaktu, u ħafna zbali, spiċat fid drota min ajr-gols. 13 il-minuta azzjoni ta' sajrin zballun li wasal f-si min għadan golata xub saħtu u bone lo jidawar f-korner. Marftuħ ta' t-tini ta' sajrin sħarġu fuq l-offensiva azzjoni ferm perikoluza ma' 48 minuta permessa l plejer xe Xut tijaw, balluni mur barra, biex minuta biswara, reġakin, l-istess Xever li kontrolla l-ballun tajjeb u l-konklużjoni tijaw għal darbohra, valletta għesu għafif. Ha 70 minuta l-ewel azzjoni perikoluza ta' valletta me ta' picciollo għassam lejn fontanella. Inqalal l-barra u ta' pass perfett lejn ns-sostitut Kevin Tullimieri, xut min nofs, balluni mur u li. 72 minuta bħaw insistu valletta l-ġirja ta' Joseph Zerafa, trosta jeb lejn fontanella. Il-konklużjoni tijaw barra. La razzjoni ta' Valletta kienet fuq 9 minuta, frikik għal Valletta wara l-fawl fuq Tullimjere. Ballun li ħabat ma' u ġim u mill korner. Mil korner, ballun li wasalan trowin muskat, i -xutijaw. mid distanza ballun li jmur barra. Rizultat finali sajrin xejn, Valletta xejn, referita l-partita kien Daniel Portelli, bjovir player tal-lova, ġivutat Flavio Silva Ceverezan, player ta' sajrins.